dawn huma ftit mid-daressi għamilna ħna tfal tal-5 sena primarja fl-iskola tar-Rabat. Biex għamilna dawn il-modelli tad-dgħajja saħna użajna karti reċiklati kollha karti użeba. Waqt li konna qed nagħmlu dawn id-dgħajja saħna tgħallimna dwar ix-xogħol tas-sajjid. Sirna nafu kemm ix-xogħol tas-sajjid u ibes u ta' periklu, iżda jiltaqa' ma' ħafna problemi fuq ix-xogħol tiegħu, speċjalment meta jkun mal-temp jew baħar qawwi. Jien fuq dan il-lozzu pinġejt l-għajnejn fuq kull naħa. Fl-antik is-sajjieda kienu jemnu li din l-għajn tħarsha minn xi disgrazzja fuq il-baħar. Fuq id-dgħajsa tiegħi jien għamilt l-ixkejjer. Is-sajjied juża l-ixkejjer biex jagħmel il-kannizzata. Juża wkoll il-weraq tal-palm u s-sufri. Il-ampuk jmur biex jisken taħt il-kannizzata u għalhekk imbagħad is-sajjieda jkunu jistgħu jaqbdu dawn il-ħut dan il-ħut biex biki. Kollox hemm 3 staġuni tal-ħut. Dawn huma tal-lampuki bejgħu wissu Novembru, ta' tkarkir bdej Diċembru April u tal-lampara bej Mejju u Awwissu. Is-sajjieda jużaw ħafna għodod biex jistgħu, xi eżempju huma x'biki n-nas ix-xlief, is-snanar, il-kont u l-qasba. Iżjed postijiet marfin. Għas-sajt f'Malta u ma marsa x-loqsa Pawl il-Bahar u Zurri. L-iżjed postijiet marufa għas-sajt f'Għawda xo ma l-imġaru marsa l-Forn. Biex joħroġ fuq il-Bahar u għajstajuġ li dajer differenti pallu t-tuskuna fragatina jew kajik. Is-sajjiet ikollu jgħaddi ħafna ħin il-bogħod mill-familja tiegħu, mhux tabxejn li iżjed għam sajjiet part-time mill-li full-time. Kemm il-ħossuna tal-limna minn dawn id-dajas li għallimna.